Biex il-proġett Reliving the Sakra Infermerija, esperjenza interattiva permezz ta' app apposta jilħaq l-aspettattivi kollha u jkun ta' suċċess u aċċessibbli għal pubbliku f'dar il-Mediterran hemm bżonn ta' Rinovar estensiv. Dan biex mhux biss jitranġaw xi strutturi minn ġewwa, iżda anke jitnatfu xi kmamar biex dawn ikunu jistgħu jinfetħu għal pubbliku. Spjega dan il-kap eżekuttiv tal-MCC Pierre Fenek li nnota l-bżonn ta' intervent infrastrutturali biex ikunu jistgħu jimxu bil-proġett fejn kull naħa tal-binja se tkun aċċessibbli. Il-problema li hemm hija li ħafna minn dawn il-kmamar jew mimlijin imbarazz li ilu hemm snin twal. Jew inkella qed jintuża l-affarijiet li llum il-ġurnata m'għandux għalfejn jintuża dak l-affarijiet imma nistgħu niftħuhom lura. Fenek imbagħad spjega l-inħawi ta' il-Bini li se jsiru x-xogħlijiet fuqhom biex mhux biss ikunu iktar sikuri imma biex tkun rispettata wkoll l-estetika li kellhom f'moħħhom il-kavallieri. Għandna ħajt fis-sala li bħallhom jisimha Sakra Infermerija li għandu structural damage u rridu nagħmlu intervent fuqu biex ma nipprevenu li jaqa'. Bħalma konna għamilna wkoll fis-saqaf tal-etik li kellna ta' żmien il-kavallieri, is-sena l-oħra għamilna renovation totali tagħha x'kien hemm possibilità li dan jaqa', konna nitilfu biċċa mill-heritage tagħna. Semma wkoll ħajt li nbena fis-sebgħinijiet biex jifred żewġ inħawi tal-bini. Dan se jitwaqqa' u jitpoġġa ħajt tal-ħġiġ minn floku, kif ukoll lift biex l-inħawi jkunu aċċessibbli għal kulħadd. Proġett li minkejja l-kritika sostna li mhux se jkollu impatt fuq il-valur storiku tal-binja. Naħa oħra kruċjali hija l-kappella ta' Perellos fil-qalba tas-sala li kien sar ristrutturar fuqha minn ġewwa biss u li ma' żmien tmermer għaliex ma kienx sar sew. Din hija wirt uniku għal Malta u bekk kien deċiż li jsir renovar fuqha kemm minn ġewwa u kemm minn barra. Iżda l-iktar parti diffiċli tal-proġett huwa l-ħabs l-antik li jinsab taħt l-art bejn dar il-Mediterran u l-Forti Sant'Irmu. L-għan tagħna hu li dawn natfuhom kollha u niftħu exit minn naħa l-oħra l-ewwel biex ikun hemm ikun safe u hemmhekk fejn hemm għadna ma' speċi qegħdin niddiskutu kif nistgħu nagħmlu dan l-exit biex ikun tal-inqas impatt fuq il-post. Dan kollu apparti minn proġett biex il-bini ta' dar il-Mediterran isir attrazzjoni turistika li jħaddan teknoloġija avvanzata interattiva biex il-viżitaturi jaraw l-użu tal-bini fl-antik. Dan il-proġett huwa mmirat li jitlesta qabel is-sena 2018.